Kristi De Bono, waħda mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista li jiffukaw ħidmithom dwar is-settur ekonomiku, qalet li wieħed ma jistax jaqta' barra l-għażla li tiżdied l-età tal-irtirar. De Bono qalet dan meta kienet qiegħda tieħu sehem fil-programm TVAM ma' deputat Laburista Silvio Xkembri. Xkembri tenna l-impenn tal-Gvern li ma tiżdiedx l-età tal-pensjoni, iżda De Bono kellha ħsibijiet differenti. Iva, jekk hemm bżonn, jekk m'hemm l-ebda soluzzjoni ħlief li tola wkoll xi ftit ir-rata tal-pensjoni, jekk hemm bżonn u jekk ikun hemm studju neċessarju u dik tkun l-unika soluzzjoni, ma nistax wieħed jaqtagħha mhux. Fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Ewropea ħarġet ir-rakkomandazzjonijiet tagħha brabta mal-programm ta' stabilità ta' pajjiżna. Meta kkummentat fuq pajjiżna l-Kummissjoni Ewropea qalet li l-ekonomija ta' Malta hija mistennija li tmur tajjeb u aħjar mill-medja Ewropea u taż-żona euro. Fil-fatt tinnota kif il-pjani tal-Gvern dwar id-deficit huma konformi mal-patt ta' stabbiltà u tkabbir tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea iżżid li l-kwistjoni tad-deficit eċċessiv mistennija tkun ikkorreġuta din is-sena. Kien hawn li l-Kummissjoni Ewropea reġgħet tenniet in-nuqqas ta' approvazzjoni tagħha għall politika tal-Gvern Malti li ma jżidx l-età tal-irtirar, xi ħaġa li reġa' rriafferma l-Prim Ministru Joseph Muscat nhar il-Ħadd. Dan kif il-Gvern qiegħed jieħu l-attitudni li jrid iżid in-nies fid-dinja tax-xogħol u mhux l-età tal-irtirar.